ħanamlu bil-naniħ, ħanamlu toast differenti l-lum, mela s-sol taħfna drabi danu zawħal mal-ħut li ħanamil, ħanħol naqabotejx, naqra milħ, di reċetta antika ħafna minn Sweden, u naqra ginger. Dikki, jessandaw buħ il-botejx, u nitfaw strippi tal-naniħ, sewa, siltu, għatajtu frisk dal-ħodu. Issa, nsajruħ. Għan iprufa għadin, il-reċetta antika ħafna. Ferrajt il-rezultat. Fil-ħobs, ħobza tal-malti, għamil ta' toasted. Issa naqsmu għun iprufa. Iprufa għu tajba ħafna. Issa reċetta oriġinali tgħidlek li iżżidu mal cream, mal-white cream ukoll tista'. Ġwieda tesperimenta ma il-naniħ. Mal-ginger li kien għamil u kieku jien anki xi naqa' garlic indaħħal tew tagħmel it-toma verament differenti tat-toast. Ippruvawha u tajjeb ħafna, grazzi.